Matul dan tmiem il-ġimgħa l-pubbliku Malti huwa mistieden li jżur id-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi u jagħti palata finanzjarja ħalli l-ħolma li kellu Don Michele Azzopardi tkompli tħalli l-frod bris ir-residenti tagħha. News iltaqa' mal-parteċipanti protagonisti ta' din il-maratona bit-tema Sabiħ li tagħti li fl-eqqel tax-xemx kienu beħġarhom qed jissiltu f'kompetizzjonijiet tal-volleyball. Iltqajna ma' wieħed mill-plejers Luka Tart li qasam il-fliegu minn għawdex għal din il-maratona u tlabnieh jgħidilna x'kienet ir-raġuni li qed jieħu sehem fil-maratona tal-volleyball għall-ewwel darba. Jiena li għall-ewwel darba u mal-ewwel tħossok home hawnhekk, trid tkun fi familja. Dejjem raw iż-żgħażagħ bħala ħaġa kera. So din ħaġa li tgħin liż-żgħażagħ li qed jagħmel xi ħaġa ta' ġid, kemm għal-jum u kemm għal ħadd ieħor. Sibna lil banda San Nikola tas-Siġġiewi tagħti sema f'din il-maratona wkoll billi tferraħ lil dawk preżenti u lil plejers b'marċi brijużi li ċertament taffew ftit misħana tax-xemx tiżreġ. Is-segretarju f'dan din l-għaqda mużikali, Raymond Sant, spjegalna is-sem tal-banda San Nikola waqt din il-maratona. Din id-dar hawnhekk li hija parti mill-komunità tagħna. U nħossu ħtieġa mhux illum biss, is-sena kollha aħna isiru ħafna ġbir, allura okkażjoni bħal din mhux ħanitilfuha bħala banda niġu nferħu dawn l-isportivi hawnhekk f'din ix-xemx u intuhom ftit ta' inkoraġġament biex ikomplu jilħqu it-tir li għandhom biex jagħmlu jiġbru aktar fondi għal bris din id-dar. Tkellimna wkoll maċ-ċermen tal-Kumitat Organizzattiv ta' din il-maratona Manuel Zammit li kellimna dwar l-ispettaklu fuq il-park li servi ta' ħarġa l-familja kollha fejn saħansitra wkoll għamel l-appelli tiegħu. Daw kollha li jiġu hawnhekk kif qegħdin fl-erja ta' fejn jista' jkollu jixrob u fuq wara tagħna hemm ukoll l-erja għat-tfal. U hekk ikun ifisser li l-familja kollha tista' tiġi tieħu serata pjaċir u tagħti donazzjoni ta' kemm lil din id-dar tal-Providenza, monument ħaj ta' din id-dar u li aħna fid-dmiru responsabilità tagħna nagħtu dik xi ħaġa żgħira donazzjoni biex din id-dar tkompli mixja. Mad-direttur tad-Dar tal-Providenza ddiskutejna l-bżonn għaliex wieħed għandu jagħti semu f'din il-maratona permezz tal-otjiet ġenerużi mingħand il-Maltin. L-għan tagħha huwa li niġbru l-fondi li tant għandha bżonn id-Dar tal-Providenza biex tkompli toffri servizzi residenzjali lil 115 persuna li jgħixu fid-djar tagħna u għalhekk nappella l-poplu Malti Wawċi biex għal darb'oħra ikun ġeneruż mad-Dar tal-Providenza biex il-ħolma li kellu Don Michele iktar minn 50 sen ilu inkomplu nirrealizzawha. Il-maratona tiġi fit-tmiema għada l-ħadd f'nofs il-lejl u qed tkun qed tixxandar ukoll fuq l-istazzjon 1.